Zek, ġil-papa. Nerġat qiegħed fuq tablet. Il-mami għat li l-lista. Ma tat-tifel ma jistax ikun qed kollu fuq tabletta. Vera, jien tajtulu. Irrid tinsajjar, ngħaddi, inlesti. Inkella ma jħallinix naħdem. Naf, imma qed nibża li mhux qed jagħmlu ġid. Għalkemm familja fl-istess dar, ġieli ma tiltaqax. X'nistgħu nagħmlu? Huwa tajjeb li tħalli t-tfal jilagħbu fuq appart elettroniku minn ta' żgħira? Kemm għandu jkun il-ħin li t-tfal iqatta fuq dal-apparat kuljum? Tajjeb li tħalli t-tfal jużaw l-apparat elettroniku waqt li ntamel affarijiet iktar importanti biex iżommhom kwieti? U jekk le, kif se tikkontrollhom? Jeżistu alternattivi?